Merbħa dan is-santwarju għal iċ-ċelebrazzjoni tal-Qoddisa. Welcome to our brothers, immigrants especially, and benvenuti għalla ċans ta' ċelebrazzjoni. Fl-isem tal-Missija u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba tal-Alla l-Missija u laqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Illum qegħdin niċċelebraw il-festa tal-martirju ta' San Lawrenz, wieħed mill-martri kbar tal-ewwel żminijiet. Minu l-martri? Dak li jagħti xhieda b'ħajtu kollha tal-fidi tiegħu fil-mulej. U hemmhekk hemm il-ferħ ta' kull min jemmen fi Kristu. Nisperaw li aħna wkoll qegħdin hawnhekk biex nemmnu u nistqarru din il-fidi fi Kristu biex jenna nkunu xhieda ta' mħabba. Għanna qasijiet tagħna nsolbu maħfra biex niċċelebraw kif jixraq din il-liturġija b'qazza. Mulej, int li mħabba tagħna, mulej ħnina. Kristu, inti tajt ħajtek fuq is-salib, Kristu ħnina. Mulej, int li qed magħna bil-qawwa tal-Ispiritu Santu, mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Il-Qudisa din nofruha Alla reħ ta' Ros, ċali u Mizzi. Nitolbu. O Alla, int ħeġġix bimħabba li San Lawrenz għaddej kbir u fidej fil-Knisja tiegħek li kiseb il-glorja fil-martirju. Għamel li nozzu dak li juħab u nimxu fuq it-talim li tagħna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mit-tieni jittra ta' San Pawlu Apostlu lil Korintin. Ħuti, jien dan ngħid. Min jiżra ftit jaħsad ftit u min jiżra ħafna jaħsad ħafna. Kull wieħed għandu jagħti skont ma jidhirlu mir-rajħ. Mhux fuq il-qalb jew bil-fors, għax Alla jħobb lil min jagħti bil-ferħ. Alla mbagħad għandu l-ħila ifawwarkom b'kull xorta ta' barka. Hekk li dejjem u f'kollox ikolkom kull ma hu biżżejjed għalikom u jibqalkom ukoll għal kull opra tajba. Bħalma hu miktub. Huwa qassam bil-kotra u taħal il-fqar. Il-ġustizzja tiegħu tibqa' għal dejjem. Dak li l-imniżra jagħtih iż-żerrija u l-ħobs għall-ikel jagħti u jkattar iż-żerrija lilkom ukoll u jżid il-frott tal-ġustizzja tagħkom. Il-kelma tal-mulej, roddu ħajr lill-Alla. Ħin il-bniedem li jħenn u jislef. Ħin il-bniedem li jħenn u jislef. Ħin il-bniedem li jibża mill-mulej, li jitaxxaq ħafna bil-kmandamenti tiegħu. Setan fuq l-art ikun nislu, nisel it-tajbin ikun imbierek. Ħin il-bniedem li jħenn u jislef. Tajjeb il-bniedem li jħenn u jislef li jmexxi ħwejġu bir-reqqa għax il-bniedem ġust qatt ma jitfixkel għal dejjem tibqa' it-tifkira tiegħu.
ħin il-bniedem li jħen u jislef. Xejn ma jibża minn aħbar ħażina, qalbu qawwija bit-tama tal-mulej. Qalbu qawwija m'għandux nix jibża, sa ma jara mxejjen l-għadu tiegħu. Ħin il-bniedem li jħen u jislef. Iqassam u jagħti lill-foqra. Għal dejjem tibqa' l-ġustizzja tiegħu. Rasu merfuqa bil-ġieħ. Ħin il-bniedem li jħen u jislef. Inqumu għal-kelma tal-Evanġelju. Min jimxi warajja ma jimxix fid-dlam, imma jkollu d-dawl tal-ħajja, jgħid il-mulej. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: tassew ngħidilkom, jekk il-ħabba tal-qamħ ma taqax fl-art u tmut, tibqa' waħedha, imma jekk tmut tagħmel ħafna frott. Min iħobb lil ħajtu jitlifha, imma min jobgħod ħajtu f'din id-dinja iħarisha għal ħajja ta' dejjem. Jekk xi ħadd irid jaqdini u għandu jimxi warajja, fejn inkun jien hemm ukoll ikun il-għaddej tiegħi. Min jaqdi lili lill-missieri jagħtih ġieħ. Il-kelma tal-mulej. Kemm hija sabiħa il-kelma ta' Alla li llum tistidilna fuq l-eżempju ta' San Lawrenz nagħtu bil-ferħ. San Pawl fakkarna illi Alla jieħu pjaċir min jagħti bil-ferħ. Għaliex? Għaliex il-ferħ kif il-paċi, kif l-imħabba joħolqu imħabba, serenità u koraġġ. San Lawrenz illi huwa wieħed mill-martri kbar ta' Ruma, tal-Knisja f'Ruma. U minnu il-martri? Il-martri tfisser dak li jagħti xhieda. U n-nisrani u msejjaħ biex jagħti x-xhieda. U kif nagħtu x-xhieda tagħna li aħna dixxipli tal-mulej, li aħna l-Knisja ta' Kristu, billi nagħtu xhieda. U x-xhieda tagħna hija li nkunu qegħdin naqdu lill-Alla fil-proxmu, lill-Alla fil-Knisja, fil-komunità. Għaliex San Lawrenz jallimna kif ħajtu ġie magħżul biex ikun djakonu biex iservi lill-Knisja ta' Ruma, speċjalment biex iservi u jaqdi l-foqra. U dan is-servizz, din ix-xhieda ta' mħabba urija b'tant ferħ. Tant illi jirrakkontaw ħafna stejjer, rakkonti, tradizzjonijiet. San Lawrenz illi kien verament iħobb lil Kristu għax ta' ħajtu għall-oħrajn. U wieħed mir-raġuni għaliex ħal martirju, għaliex meta waqt il-persekuzzjoni tar-Rumani l-imperaturi kien joqtlu l-insara, dak ukoll l-imperatur, anzi man ta' Ruma, kien talbu it-teżori tal-Knisja, għax kienu jemmnu il-Knisja għandha teżori kbar, forsi veru, imma kellhom teżori verament kbar.
U li ma kienu dawn it-teżori tal-Knisja ta' Ruma? Meta l-imperatur talbu għatini il-ġid, il-rikkezza tal-Knisja, għallu tini 3 ijiem u nġbollok it-teżori kollha. U dan għataleh. Wara 3 ijiem, San Lorenz mar fejn l-imperatur bruxmata ta' foqra u għallu għawnu t-teżor tal-Knisja, dawn huma. U tant ħalieħ l-imperatur li ħassu li dan daħal bih. Waħda mill-raġuni għal-martiru kienet propju din. San Lorenz taħajtu ferħ bl-imħabba. Għax anke waqt il-martiri tiegħu kif jgħidilna Sant Augustin, anke bċerta tbissima u bċerta forsi ċajta li dawk li kienu din jaħarquh fuq gradilja bin-nar jaqbad ftit biex jibati iktar, x'qallu? Qallu il-ġemp lest diġà sar, tista' taqlibni in-naħa l-oħra, isir u tista' tiekol minni. U hemmhekk iktar irrabjaw għalih. San Lorenz bħal Kristu taħajtu. Kristu xejdilna fl-aħħar ċena, ħudu u kunu. Issa ħana sa niklu, mhix dik l-imħabba li aħna inħossuha ġafina u ngħixuha b'imħabba. Jien iltqajt ma' ħafna nies, speċjalment Ruma, illi dawk li kienu ferħanin bħajjithom, dawk li kienu iħobbu x-xogħol tagħhom. Kemm nisa fid-dar, kemm nies li jaħdmu fl-uffiċċju, kemm nies li jaħdmu għax-dawl tax-xemx fil-qiegħ. Dawk li kienu jħobbu x-xogħol tagħhom kienu l-iktar persuni ħennin. Allura nagħmel domanda. Aħna bil-missjoni tagħna, bix-xogħol tagħna ta' kuljum u x'inhu? Nagħmluh bil-ferħ, nagħmluh b'imħabba, nagħmluh b'responsabilità Kristjana, għax il-ħajja hija sabiħa meta ngħixuha bħala missjoni u bħala qotja għall-oħrajn. Kif il-ħajja tas-saċerdot, il-ħajja tal-miżżewġin u l-ħajja ta' kull Nisrani hija li jingħata lill-oħrajn. U kif? Semmina fil-Vanġelu għalinna jekk il-ħabba tal-qamħ tibqa' waħedha, min jibqa' waħdu fl-egoizmu ma jagħmilx frott tajjeb, ma jgħix tajjeb. Imma jekk bħal dik il-ħabba tal-qamħ taqa' fl-art u tmut, issib il-ferħ jagħti ħafna frott. Jien inħobb ngħid kieku aħna l-insara nagħmlu ftit karità żgħira biex inferħu lill-oħrajn, inkunu qegħdin niżirgħu it-tajjeb il-ferħ għal xumbat għalina wkoll fil-qari tal-lum illi kemm tiżra u dak li tiżra taħseb, issa jekk niżirgħu imħabba u ferħ dan se jkollna ferħ u paċi. Ejjew li tolbu li San Lorenz biex aħna wkoll nagħtu dan id-don li Alla tagħna, il-ħajja nisranija, u din il-ħajja nisranija li hija don ma nżumuhiex għalina. Għax ħafna drabi anki aħna l-insara, anke meta niġu l-Knisja, hemm min jiġi l-Knisja u ma jimpurtah minn xejn, ma jimpurtah minn ħadd. Hemmhekk dan il-bniedem jonsu ħafna u għandu ximxi mhux ħażin. Għaliex jekk jien ngħid u nemmen li Kristu taħajtu għalija u naf li Kristu qed jgħidli biex nagħti ħajti, jekk jien ma nferrix, ma niżrax serenità, ferħ, paċi, għaqda, x'tip ta' nisrani jien? San Lorenz jagħtina din ix-xhieda. Min jagħti b'imħabba u bil-ferħ jaħsed ħafna frott.
Ħuti eżis. Il-mulej iħobb lil-minjati bil-fer. Imqawwin bit-talb ta' San Lawrenz li joffra ħajtu għal-mulej nitolbu u nejdulu. Isma'na nitolbuk mulej. Sabex il-Knisja tippreżenta ruħha quddiem id-dinja dejjem iktar ħilsa minn kull rabta mill-ġid ta' din l-art u tilmla lil Kristu fil-foqor li talbu. Sabiex f'kull pajjiż fid-dinja il-qawwa politika tkun għas-servizz tal-ġustizzja, tal-paċi, tas-serenità u teqret is-sitwazzjonijiet ta' sfruttament, ta' miżerja u inġustizzja li tolbu. Sabiex l-ordni ta' djakunat inisser fina l-insara ħafna ħabba għal qadi tal-aħwa l-aktar fil-bżonn, speċjalment il-foqra ta' madwarna li tolbu. Sabiex bis-sem tagħna f'din l-Ewkaristija nitalmu ngħixu mhux għalina nfusna imma għall-mulej u għall-ħutna billi noffru ħajjitna u mħabbatna li tolbu. Ir-resqu it-talb tagħna hawnhekk preżenti ta' dawk li bil-komunikazzjoni soċjali jitolbuna biex nitolbu għalihom bil-interċessjoni tal-Madonna ta' Pidu. U għal dawk li illum forsi jaqtaw qalbhom bid-dbatija, għal dawk li din isofru inġustizzji. Nitolbu biex Marija flimkien ma' San Lawrenz jagħtu ferħ u koraġġ il dawn ħutna nitolbu. Permettuli talba bit-Taljan. Fratelli e sorelle, il Signore ci ricorda chi è beato colui che si dona con amore e gioia al fratello. Chiediamo il dono della donazione totale per i nostri fratelli, perché possiamo mettere nel mondo più frutti d'amore, di pace e serenità. Preghiamo, nitolbu. Fl-aħħar fiskiet ir-resqu t-talb personali tagħna. U Alla, int ħeġġiġ il-San Lawrenz bimħabba kbira għalik u għall-aħwa. Kebbes fina l-kol in-nar ta' mħabtek biex inħobbu u naqdu lilek f'ħutna fil-bżonn bi Kristu Sidna. Imbirek int mulej Alla tal-ħalqin kollu. Għax fit-tubit tajtna dan il-ħobs ta' din nofrulek, frott tal-art xogħol il-bniedem li minn Israelina il-ħobs tal-ħajja. Il-misteru ta' dan l-imbit unima nieħdu sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna dan l-imbit li din nofrulek. Frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minn Israelina ix-xogħol tar-ruħ. Naddaf li mulej itolbu inti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Mister li jista' kollox. Ir-resqu quddiemek mulej din l-offerta fil-fers tal-festa ta' San Lawrenz. Fit-tjieba tiegħek il-qaħħom għamel li jkunu għalina ta' għajnuna għas-salvazzjoni tagħna u ta' ħutna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom nerfgħu qlubna l fuq li zukkar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira ta' sew mulej mis-sera d-dis, Alla ta' dejjem tista' kollox,
tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dolodu u f'kull sitwazzjoni tal-ħajja irrodurek ħaj. Għaliex San Lawrenz ħal martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demmu jagħti xhieda tal-emejjel tiegħek tal-għaġeb meta turi l-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha sewwa sew fejn hemm id-dajjef u s-saħħa lil min hu nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhed għalik bi Kristu sidna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nifqu nfaruk fil-art u bla għejda intennu lill-kobor tiegħek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċit. Ismaw l-għal. Imbierek minn ġej fil-sinin. Qaddis tas-sewin mulej intilajn ta' kull dosija. Għaddes għalek nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs, rat il-ħaj, qasam tal-id-disċipli tiegħu u għal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi, reġerat il-ħaj, tal-id-disċipli tiegħu u għal ħudu u xorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li xerret għalikom u għal-nedmin kollha għal-maħfra tad-dubien. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mettijekmu. Għalek aħna u namlu dam tifkira tal-mewt u l-għawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodurek ħaj għax għolbuk tilana għal quddiemek biex naqduk. Mitċakontani tolbu l-Ispirtu Santi għadna f'ġisewijiet li jinna nirdu sem il-ġisew id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxejda mad-dinja kollha. Wetta fl-imħabba flimkien mal-Papa l-jum, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Ministru u l-Poplu li jinksib talik. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Rose u Ċali Mizzi li joġbok issejħilhom għal għandek minn din-dinja. Ftakar f'ħutna dak li raqdu bit-tama fil-qawmien, daħħal il-mejtin kollha fid-dawl tas-ser tiegħek. Ħen għalina l-koll li tolbuk. Għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi mqazzom Alla Marija, San Giuseppe, San l-Apostli, San George Preka, San Lawrenz u l-qaddisin kollha li jgħixi fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaruk u nsatfuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla mis-sieli tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Kemm hu sabiħ niftakru li Alla kif jallimna Ġesu huwa missierna li jħobbna. U la jħobbna ma nistgħux ma nħobbux biex bil-ferħ ngħixu il-missjoni tagħna, ir-responsabilità tagħna. Dan nistgħu bil-għajnuna ta' Alla meta ngħidu tiġi saltatek. Nitolbu u ngħidu missierna li inti f'isma wieħed jitqaddes ismu tiġi saltata ikun li trid kif is-sema jgħidha fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna d-dubitna, bħalma nafru l-minu ħati għalina, la daħanneġ fit-tiġri, iżda l-izda mid-deni. Aħlisna nitolbuk mulej minn kull deni,
Għatina fitjiba paċi fi żminna biex ikunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kolinkwi. Aħna u nistennew u nittamaw il-ħena u l-miġġa tas-Salvator tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li għetti l-apostli tiegħek. Inħallilkom islem nagħtikom islem tiegħek. La tħares lejn id-dubet tagħna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslem u laqda li jint trid fija, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi li xuxi. Pakistan. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu f'dan il-kalċi li ser nitqarbu bihom ikun jiswewna għal-ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla. Ħaruf talla. Danu Ġesu li bimħabba kbira ingħata għalina. Ħejnin aħna il-mistidna għal din l-ikla. Mulej ma jistħoq li jistħoq. Iżda jitkellmu waħda u ruħi tkun fej. Ġisem ta'
Grazzi, Signoralla. Oh. Gloria al Missier li benu l-Spiritu Santu. kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Nitolbu. Issa li tmajtna bid-don għaddis tijek, fċakonta nitolbuk mulej, biex dawn il-misteri li aħna għaddejja tijek iċċelebrajna fil-festa ta' San Lawrenz, ikatrulna il-frott ta' salvazzjoni. Bi Kristu sidna. Amen. Qabel nirċivu l-barka tal-aħħar, nejdu tal-boħra l-Madonna ta' Pinu dawk it-tlieta Marije li hija stess talbet l-Karmi Grima. U llum titlob lilna wkoll. Impoġġu it-tensjonijiet tagħna kollha u taħbiq ta' ħafna ħutna li jgħidulna biex nitolbu għalihom. Fiduċja f'Marija nitolbu dawn it-tlieta Marija. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek immerken ta' fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek immerken ta' fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek immerken ta' fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Idin ukoll fil-kwindiċina tal-Madonna u ngħidu dik il-ġokolatorja popolari. O Marija u Grazzjuża, inti l-om li żjed glorjuża, inti l-bit, inti l-om tal-qazza Trinità. Mela lilek o Marija, aħna nagħtu dil-forija sabiex miegħek il-ħennija ingawduk fl-eternità. fl-eternità. Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem dejjem żomm. żomm. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, is-Sied, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Nixtieq infakkarkom li nhar is-Sibt, nhar il-ġimgħa filgħaxija, hemm il-venja ta' Santa Marija tal-Madonna hawnhekk fit-8 ta' filgħaxija. Kun ħaġa sabiħa nuri din id-devozzjoni tagħna fl-Għid tal-Assunta billi flimkien bħala djoċesi niċċelebraw l-Ewkaristija. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. Roddu ħajr. Dawk Ġurnata tajba lil kulħadd. lilek ukoll. Dawk minnkom li jixtiequ jagħtu xi ftit għajnuna lil Father Simeon li llum se jmur lura Malta u imbagħad il-Burundi jew tagħtuh intenzjoni ta' qudiesa kunu qed nagħmlu karità lejn dan il-missjonarju idħlu fis-sagristija wara l-qudiesa jew intenzjoni jew xi ħaġa tal-karità mill-Bambi provdilna. Grazzi ħafna. O Maria, lisiet verba, patus amari fanu, ciu imata regina, la parfendis neatu, diclim habba lit via, litiem prola netesom, O Regina il mantier, funa deiem deiem zom. Menx, ma kienx hemm neħħieq fuq l-ambone.